Waqt laqa ġenerali straordinarja li saret fil-21 ta' Ġunju li għaliha attendew madwar 400 perit kien maqbul b'mod unanimu li s-sigurtà tan-nies trid tiġi l-ewwel u li jridu jittieħdu il-passi kollha neċessarji sabiex tiġi assigurata s-sigurtà tan-nies fi djarhom u l-kwalità tal-ħajja tagħhom tkun l-ogħla priorità ta' dawk kollha involuti fis-settur tal-kostruzzjoni, inklużi r-regolaturi rispettivi. Fis-qarrija l-Kamra tal-Periti qalet li ma jistax ikun hemm aktar dewmien sabiex il-Gvern jindirizza b'mod serju l-problemi li l-industrija tal-kostruzzjoni qiegħda tħabbat wiċċha magħhom u dan mhux biss bil-pubblikazzjoni ta' avviż legali b'mod maġġel u li ma jagħmel xejn biex jassigura s-sigurtà tan-nies, iżda sservi biex tħawwar ir-ruoli u responsabiltajiet fuq is-siti tal-kostruzzjoni. B'mod partikolari il-laqa għamlet enfasi fuq il-kodiċi ċivili ta' Malta li tindika li hemm żewġ figuri li huma responsabbli għax-xogħol ta' kostruzzjoni li huma l-periti u l-kuntrattur. Għalhekk l-irwol tas site manager kif kontemplat fl-avviż legali jista' biss ikun parti mill-qafas tal-kuntrattur għaliex hu l-kuntrattur li skont il-liġi jrid jifhem u jsegwi l-istruzzjonijiet tal-perit u jkun kapaċi jifhem is-sinifikat ta' tali istruzzjonijiet. Fil-laqa il-periti konfermaw li għandhom dejjem jerfgħu responsabilità għas-servizzi li jagħtu skont il-ftehim tagħhom mal-klijent iżda talbu l-Gvern ma jkomplix ikaxkar saqajh u li b'mod immedjat jieħu l-miżuri meħtieġa sabiex jiġi żgurat li l-qafas li jippermetti l-periti jistgħu jiżguraw is-sigurtà tal-pubbliku jiġi fis-seħħ u jkun effettiv. Fost oħrajn il-Kamra qalet li l-Gvern biex b'mod immedjat jagħti riżorsi finanzjarji, umani u tekniċi kollha li għandha bżonn il-Building Regulation Office BRO sabiex tlaħħaq max-xogħol li għandha. Il-laqa talbet ukoll li l-avviż legali għandu minflok jinkludi dettalji tekniċi li għandhom isibu posthom f'regolamenti tal-bini jippermetti li l-periti jistgħu jissospendu x-xogħlijiet u jagħmlu rapport mal-BRO mingħajr ma jkollhom jirrikorru li jirreżenjaw mill-inkarigu. Fl-aħħar nett il-Kamra tal-Periti qalet li l-professjoni obbligata li tiżgura s-sigurtà tan-nies u ħeġġet lill-Gvern sabiex jiddiskuti mal-Kamra bħala l-uniku rappreżentanta skont il-liġi tal-professjoni minflok ma jiddependi fuq pariri minn persuni u entitajiet li mhumiex familjari mal-aspetti tekniċi u tal-inġenerija fil-proċessi tal-kostruzzjoni. Il-Kamra tal-Periti għaddiet dak li ġie komunikat lis-Segretarju Parlamentari Krista Ġus u issa mistennija laqa urġenti miegħu